l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Bl-iswed fuq l-abjad innegozjajna salvagwardji ċari biex tibqa' tkun protetta l-pożizzjoni tal-Kostituzzjoni ta' Malta. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela fi stqarrija ministerjali fil-Parlament it-tnejn filgħaxija dwar is-summit importanti tal-Kunsill Ewropew fi Brussell li sar ftit tal-jiem ilu. Il-Prim Ministru tkellem kif dan is-summit sqajmu 4 temi prinċipali fosthom is-sitwazzjoni tal-Ukrajna, il-Lvant Nofsani, is-sigurtà u d-difiża u l-agrikoltura. Dr. Abela spjega li parir minant l-Avukat tal-Istat il-konklużjonijiet li Malta nnegozjat b'suċċess kienu jipproteġu bisħieħ il-Kostituzzjoni ta' Malta u minkejja li hemm pajjiżi li jridu jagħmlu għażliet differenti, il-Prim Ministru aċċenna li Malta se tibqa' taħdem biex tippromovi l-paċi. Bl-iswed fuq l-abjad, Sur President, u hija salvagwardja ċara li se tiżgura li fil-proċessi leġislattivi li se jibdew fix-xhur li ġejjin dwar it-tema li hemm referenza għalihom fil-Kunsill se tkun protetta u sanċita il-Kostituzzjoni tagħna u l-pożizzjoni li jaqbel fuqha unanimament dan il-Parlament. Iswed fuq l-abjad u nerġa' nirrepetiha din darba għal dejjem garanzija mill-aktar ċara u soda. Dr. Abela saħaq kif fost diversi affarijiet oħra talab biex jasal il-messaġġ li l-Kostituzzjoni ta' pajjiżna trid dejjem tiġi rispettata u l-pożizzjoni ta' Malta m'għandix tkun injorata. U b'differenza għal dak li qed jinbotta l-Gvern Malti, jiġifieri l-appell favur il-paċi, innota kif l-aħħar xhur uffiċjali għolja tal-Parlament Ewropew kienu minn ta' quddiem biex irewħu l-konflitt milli jippromovu l-paċi. Fil-fatt b'reazzjoni għar riżoluzzjoni li adotta l-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda biex b'mod immedjat ikun hemm waqfin mill-ġlied fil-medda ta' Gaza li Malta mhux biss ivvutat favur iżda ħadmet b'mod kostruttiv biex dan iseħħ. Il-Prim Ministru tenna li issa huwa kruċjali li dak li ġie maqbul jiġi implementat. Melli kien pass koraġġuż ħafna li jagħti direzzjoni strateġika u politika ċara u nemmen ukoll iva li l-kundizzjonijiet mhumiex dawk li mhux se javverraw ruħhom qatt imma ir-rikonoxximent tal-Istat Palestinjan minn pajjiżna u mill-istati membri l-oħrajn firmatarji ta' dik id-dikjarazzjoni irid eventwalment iseħħ. Sa dan it-tant fuq tema oħra, Dr. Abela qal li fis-summit il-mexxejja Ewropej qablu li għandu jiġi mejjun il-qasam agrikolu u ħabbar li immedjatament se jkunu qed jiġu implementati soluzzjonijiet li jnaqsu l-burokrazija, iżidu dħul tal-bdiewa u jkollhom is-sapport meħtieġ. Intant il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu b'messaġġ b'saħħtu favur min irid jażel Ewropa bi prinċipji tal-paċi kontra oppożizzjoni li ma tafx tajt leha l-gwerer. Dwar jekk fit-8 ta' Ġunju irridu x'Ewropa illi tiffoka il-futur tagħha kif evidentement hija komda ħafna n-naħa l-oħra madwar l-industrija tal-armi u li ma tafx tgħid li għall-gwerer u għall-armamenti u għall-industrija tal-armamenti jew jekk irridux Ewropa illi tfassal il-futur taċ-ċittadini tagħha kif irridu aħna madwar il-prinċipji tal-paċi, madwar il-prinċipji tan-newtralità u madwar il-prinċipji tan-non allineament u għalhekk il-nies magħna jafu fejn qegħdin.